Il-qsim tal-ħobs. Fl-antik dan ir-rit kien isir għaliex l-insara kienu jitqarbnu bil-biċċiet li jinqataw minn ostja waħda kbira. Iżda f'dan ir-rit hemm simboliżmu kbir. L-Ewkaristija mhix biss ħobs li jingħata, imma wkoll ħobs li jinqasam u jingħata b'rigal. Dan il-ġest tal-aħħar ċena li jiġbor fih il-ħajja kollha ta' Ġesu. Il-ħajja tiegħu kienet tfisser qsim bla ma jaqta' għal qadi tal-oħrajn. Ġesu qasam ħajtu mal-bniedem. Meta sar bniedem aċċetta il-ħajja, l-istorja, l-għejja u d-dbatija tal-bniedem. Qasam magħna in-natura divina tiegħu biex sar jixbaħ lilna f'kollox minn barra fid-dnub. Ġesu qasam is-seta tiegħu meta fejjaq lill-morda. Wera il-ħniena u s-seta tiegħu li jaħfer lil dawk li żbaljaw u li jurew ix-xewqa li jiġġeddu. Ġesu jaqsam it-tħabbira tas-saltna ma' min għandu l-ġuħ u l-għaġġ għall-ġustizzja. Il-ħobs maqsum fl-aħħar ċena huwa l-ġest tal-aħħar ta' mixja twila u ta' għejja. Tagħna kollox. Jonqsu biss jagħtina ħajtu.